Min tal-inqas żewġ persuni nqatlu 12 il-persuna ndarbu waqt protesti f'Jalalabad kontra it-Talibani. Fil-jum tal-erba' eluf ta' dimostranti ħarġu jipprotestaw kontra il-ħakma tat-Taliban ixejru il-bandiera tal-Afganistan u kontra il-bandiera l-bajda tat-Taliban. Fi pjazza fil-belt il-bandiera ħadra bl-aħmar u iswed tal-Afganistan ittelet f'post qoli bit-Talibani jisparaw fuq il-folla. Din il-bandiera ttelet biex tieħu post dik tat-Taliban li kienet qed perper fuq il-bejt. Il-jum tal-erba' kien iddominat ukoll mill-wasla tal-mexxejja Talibani li kienu eżiljati fil-Qatar fl-Afganistan. Qed ikun irrappurtat ukoll il-mexxej tat-Taliban Mullah Abdul Ghani Baradar u mexxej oħra huma mistennija li jaslu fil-kapitali Kabul fis-sigħat li ġejjin. Baradar huwa wieħed mill-membri fundaturi tat-Taliban u kien inqabad waqt operazzjoni bell-Amerikani u l-Pakistan fl-2010. Huwa mifhum ukoll li dan se jkun il-President u l-mexxej il-ġdid tat-Taliban. Baradar kien inħeles minn ħabs fil-Pakistan fl-2018 fuq ordni tal-Amerikani. Intant il-Parlament Ingliż ukoll tlaqqa b'urġenza sabiex jiddiskuti s-sitwazzjoni kurrenti tal-Afganistan fi waqt li kelliem għal White House għal kif it-Taliban wieħed li se jħalli liċ-ċittadini jivvjaġġaw b'mod sigur l-ajruport ta' Kabul. Iżda rapporti oħra qalu kif it-Taliban bdew isawtu xi nies waqt li kienu fi triqthom l-ajruport internazzjonali ta' Hamid Karzai. Intant skont il-medja internazzjonali sa issa ġew evakwati aktar minn 2200 uffiċjal u ċittadini oħra Afgani. Uffiċjal tas-sigurtà għal kif qed jaħdmu qatih sabiex l-evakwazzjonijiet minn ġewwa l-Afganistan ikomplu b'ritmu maġġel. Waqt laqgħa tal-Ministri tal-Affarijiet Barranin tal-Unjoni Ewropea dawn qablu li ma jagħtux l-għajnuna finanzjarja għall-iżvilupp fl-Afganistan. Din is-sospensjoni se tibqa' fis-seħħ sakemm l-Unjoni Ewropea tkun tista' tidħol fi dialogu mal-mexxejja l-ġodda tal-Afganistan it-Taliban. Il-Kummissjoni Ewropea kienet wedet li se tagħti biljun u 200,000 euro f'għajnuna lill-Afganistan għat 3 snin li ġejjin. Il-Ministri tal-Affarijiet Barranin Ewropej qablu li l-għajnuna umanitarja se tkompli u anke ser tiżdied min-naħa tal-Unjoni Ewropea. F'konferenza tal-aħbarijiet mir-rappreżentant qoli tal-Unjoni Ewropea wara din il-laqa dan qal kif l-Unjoni Ewropea trid tiddjalogu fl-aħħar mill-aħħar mat-Taliban għal dan id-dialogu se jkun kruċjali sabiex ma jkunx hemm kriżi umanitarja. Intant l-eks President tal-Afganistan Ashraf Ghani jinsab qawwi u sħiħ fl-Emirati Arab Magħquda u dan ikkonfermah il-Ministru għall-Affarijiet Barranin ta' dan il-pajjiż fil-jum tal-erba' fejn spjega wkoll kif il-familja tal-President ukoll tinsab tajba. Kien hemm rapporti wkoll ta' ambaxxatur tat-Tajikistan jgħid li Ghani ħarab bi kważi $170 miljun.